Il-Kummissarju Angelo Gafà kellu biss bżonn ta' 12 minuta sabiex jipprova l-każ kontra Christian Borg. Dan saħħu d-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina wara li tul il-jum ta' tnejn il-qorti waqqet l-akkużi ta' xhieda falsa fil-konfront tal-ħabib ta' Roberta Bela. Carola Aquilina wetta eżerċizzju ta' malajr biex jara x'kellu bżonn jagħmel il-Kummissarju tal-Pulizija biex jipprova fil-qorti l-akkużi ta' ġurament fals kontra sieħeb il-Prim Ministru. Wa spjega illi mar ir-reġistru tal-qorti talab biex jara l-fajl tal-kawsa ċivili bil-fajl jingħatalu bra problemi ta' xejn. Qal illi sarulu kopja ta' 7 paġni relevanti għal każ kriminali u sussekwentament dawn il-kopji ġew autentikati bħala vera kopja tal-oriġinali u ġew ittimbrati. Dan kollu fit-12 il-minuta. Skont Aquilina daqshekk biss kellu bżonn il-Kummissarju Angelo Gafà biex isostni l-każ fil-konfront ta' Christian Borg. Iżda għal xi raġuni dan ma sarx u ħareġ liberat b'nuqqas ta' provi.